Li laqda ta' servizz kbir u evidenti u dan joħroġ mill-attivitajiet, mill-ħidma kbira li dejjem għamlet laqda stejla tiffunzjoni iktar minn 30 sena. Ġifieri għandha diġà storja sewwa waraha. Ħafna ħaddiema tat-Tarsnex, ħaddiema tat-Tarsna kienu mill-ewwel membri f'dina laqda tal-pensjonanti tal-General Workers Union u hija l-ikbar għaqda tal-pensjonanti f'Malta. Għamlet ħafna xogħol f'submissions lill-gvern tal-ġurnata fejn jidħlu drittijiet tal-pensjonanti u rnexxielha ġġib ħafna benefiċċji wkoll u anke tirranġa ħafna anomaliji. Laqda torganizza wkoll ħafna attivitajiet soċjali għall-anzjani u bla dubju allura hija funzjoni importanti ħafna minn oriġinarjament ġitu l-idea din għaliex traditionally kienu jkunu ħaddiema l-impjegati membri fil-union, imma minn fil-General Workers Union ġitu l-idea kienet ispirazzjoni immensament importanti. Il-membership ma jiswix ħafna flus u jiena nħeġġeġ il-pensjonanti Maltin kollha li jidħlu fiha dan laqda. Għax huwa fl-interess tal-pensjonanti mhux minn bil-fors qabel kien membru fil-General Workers Union, kull pensjonant għandu interess li jidħol fiha laqda.